jistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Il-linja nazzjonali tal-ajru neddiet titjiriet żejda u nollijiet speċjali brabta l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsill Lokali li se jsiru nhar is-Sibt 8 ta' Ġunju. Dan tħabbar fi stqarrija tal-linja nazzjonali tal-ajru li qalet li l-vjaġġar se jkun permess mis-27 ta' Mejju sal-14 ta' Ġunju bl-ewwel data tluq minn Malta tkun fl-ewwel ta' Ġunju u d-data finali ta' vjaġġar lejn pajjiżna tkun it-8 ta' Ġunju. Dawn il-biljetti imraħsin se jkunu għall-beħ mit-2 ta' Mejju sa 8 ta' Ġunju. B'dawn jistgħu jkunu ibbukjati fuq numru 21-41-81-18 mit-2 sal-ħadd bejn 8 ta' filgħodu u l-4 nofs ta' nofsinhar. Il-persuni eliġibbli biex jivvutaw skont ir-reġistri elettorali ppubblikati flimkien mad-dipendenti diretti tagħhom bħal konjugi jew ulied taħt 18-il sena jistgħu jagħmlu użu mit-tariffa elettorali speċjali ta' €90 bir-ritorn bit-taxxi u ċ-charges inklużi. Intqal kif trabi li ma jkunux qalqu sentejn jistgħu jivvjaġġaw bi prezz ta' €9 kemm Malta Airlines sostniet li l-vjaġġar se jkun permess fuq titjiriet operati minnha u li l-vjaġġar kollu irid isir mill-istess belt. Intqal li ma jistgħux jingħataw flus lura fuq il-biljetti u ma jistax ikun hemm tibdil fid-dati tal-vjaġġi. Il-linja nazzjonali tal-ajru qalet ukoll li dawk il-votanti eliġibbli kwalifikaw għal dawn in-nollijiet speċjali u li diġà xtraw biljetti oħrajn ma kemm Malta Airlines għall-ivvjaġġar mis-27 ta' Mejju sa 14 ta' Ġunju jistgħu jitolbu rifużjoni sieħa tal-biljett imħallas jew jibdlu il-biljetti tagħhom għal dati differenti ta' vjaġġar minn ħlas iżda suġġetti ħlas ta' kwalunkwe differenza.